Fil-fabrika tal-Benna jkunu prodotti ma' 60,000 kartuna ħalib kuljum, fis-sajf anke 80,000 kartuna. Apparti dawn 18 il-kwalità ta' yogurt differenti, ricotta, ġbejniet, mozzarella u fresh cream. Iżda fosthom kollha hemm prodott wieħed li qed jimxi ħafna aktar, il-ħalib xkumat li x-xiri tiegħu jiżdied b'2% fis-sena. Il-kumpanija Benna tiddependi ħafna fuq il-kunċett ta' kooperattiva. Imseħbin magħha hemm 128 raħħal minn Malta u Għawdex. Membri tagħna investew f'dawn l-irċiċed, upgradejaw u bħalma dejjem ngħidu aħna fimni dan huwa kunċett from stable to table. Jiġifieri jalla l-qudiem ikun hawn min jagħti dejjem l-importanza wkoll lil din l-industrija. Waqt żjara fil-fabrika l-mexxej laburista Joseph Muscat qal li l-Benna hija eżempju ta' kumpanija Maltija li minkejja l-kompetizzjoni ħarxa irnexxielha tibqa' tagħmel suċċess bis-sagrifiċċji ta' dawk kollha li jaħdmu fiha. Awgura li aktar kumpaniji Maltin jimxu fuq dan l-eżempju. Appella biex meta l-Gvern ikun qiegħed jinnegozja fid-diskussjonijiet dwar il-politika komuni Ewropea għall-agrikoltura jieħu ħsieb li jiddefendi l-interessi tar-raħħala Maltin biex ma jkunux diskriminati sempliċement minħabba ċokon ta' pajjiżna. Iż-żjara tagħna hawnhekk hija xhieda ta' kemm il-Partit Laburista jissapportja l-industrija lokali u kemm jagħmel inkoraġġiment lill-industrija lokali biex tilqa' l-isfidi